ansjetà, dewmien, konġestjoni, tniġġis u aktar dewmien. Biex lesti traġiet minn posta l-ieħor minn lokalità l-oħra f'Malta saret sfida qawwija fejn jirrikjedilek tal-inqas siegħa biex tasal minn punt għal ieħor bi traffiku kostanti ma jaqta' xejn minn sbieħ il-jum sa tmiem il-ġurnata. Posta huma dawk is-sewwieqa li qed jiddiskrivu l-ġurnata tipika tagħhom moħlija f'dadija ta' nervi maġuna f'kultura kosmopolitana tal-klaċċu break. Dan hekk kif iż-żieda sorbitanti fil-popolazzjoni fl-aħħar 10 snin qed tixħet l-infrastruttura tal-pajjiż arkubteha. Fatt illi ċ-ċittadini qed jgħixuh ta' kuljum sfida illi l-Gvern tal-Labor ġab huwa stess u ma jafx kif se jkun qiegħed isolvi. Net News staqsal lil uħud mill-membri tal-kabinett ta' Robert Abela biex jagħtuna soluzzjonijiet illi qed jaħdem fuqhom il-Gvern. Bid-deputat Alexia Buġeja Sajd tisħaq illi diġà għamlu ħafna. Idejat għal din l-isfida għan-nies hemm barra li jdumu sigħat twal fit-traffiku x'hemm in the pipeline? Mhux hemm in the pipeline diġà għamilna fejn jidħol it-traffiku. Iżda fl-istess waqt qaltilna illi l-Gvern għad irid jaħseb f'xi pjan ieħor biex isolvi din il-problema. Nkomplu niġġieldu il-problema tat traffiku u nemmen iva illi bħala pajjiż għandna nkomplu nħolqu pjanijiet sabiex insibu aktar soluzzjonijiet. Bil-banda l-oħra, is-Segretarju Parlamentari Laburista Kita Zzopardi Tanti sostna illi ma jista' jaħseb f'xejn aktar ġdid għajr is-servizz ta' tal-linja b'xejn illi diġà ġie introdott. Hawn problema u sfida qawwija ta' traffiku f'pajjiżna, ġifieri naf minn San Ġwan sa Liklin idum sija u nofs fit-traffiku. X'soluzzjonijiet tanġibbli għandu dan il-Gvern? X'qed iressa l quddiem dan il-Gvern? Fimni dan il-Gvern ta' trasport pubbliku b'xejn il-kulħadd, ġifieri iktar minn din il-miżura ma jista' jġini xejn frasi. Servizz illi bl-aktar mod ċar mhux biżżejjed biex isolvi l-problemi li hawn fil-pajjiż relatati ma' traffiku dan minkejja illi anke fil-manifest elettorali illi kienu wedu il-possibilità ta' servizz ta' metro li ma weda tidher illi se tibqa' waħda magħmula għal populiżmu ntiża biss biex tiġbed il-voti.